Nilqakom għall-ewwel programm li semta il-boċċa rebbieħa, il-programm li tixxandar fuq il-Facebook page tal-Malta Black Ball Federation, kif ukoll anke fuq il-paġna tiegħi il-mixja sar rebħa. Programm li fih se nkunu qegħdin naraw f'dan l-ewwel programm x'ġara waqt il-kampjonati nazzjonali, il-momenti deċiżivi li bih ukoll Clayton Castaldi rebaħ din l-ewwel nistgħu ngħidu hekk kompetizzjoni għall-istaġun 2022-2023 se nskopru wkoll intervisti mal-protagonisti prinċipali ta' dan it-tournament. Matul ix-xahar ta' wissu ingħata tbidu għall-kompetizzjoni organizzata mill-Federazzjoni Maltija tal-Black Ball fejn jiġi determinat iċ-ċampjon ta' Malta. Total ta' 32 plejer ħadu sehem f'dan it-tournament u daw ġew maqsuma fi 8 gruppi ta' 4 plejers kull wieħed wara li sallu l-polozz ta' din il-kompetizzjoni 8 gruppi rriżultaw hekk: Grupp A, Maverick Samiti Van Rizzo, Jay Castaldi u Jeffrey Farrugia; Grupp B, Dejan Grek, Miguel Mizzi, Lee Ryan Darmanin, Filip Coleiro; Grupp C, Ryan Pisani, Christopher D'Amico, Mattias Demono, Kevin Schembri; Grupp D, Owen Amato, Lee Grima, Ceylin Castaldi u Jetta Bela; Grupp E, Scott Muscat, Stephen Mangion, Leiden Debono u Gilmore Scicluna; Grupp F, Johan Attar, Jasmine Schembri, Nordaj Dezira u Mario Scicluna; Grupp G, Clint Grima, Clint Azzopardi, Stephen Muscat u Deacon Formosa; Grupp H, Leon Azzopardi, Wayne Patch, Nick Muscat u Clayton Castaldi. Uħud minn dawl players se jkunu parti mill-kontingent Malti li sewu sem fil-kampjonati dinija tal-Black Ball li se jsir fi Franza fl-Ottubru li ġej. Il-logħob intlaq fil-Juventus Club Veromore bejn 23 ta' wissu u l-ewwel ta' Settembru meta dak in-nhar saret il-finali. Min players ħadu punti massimi u rebħu l-logħbiet kollha li lagħbu fil-grupp rispettiv ta' waqt il-Kampjonat Nazzjonali tal-Black Ball organizzat mill-Federazzjoni Maltija tal-Black Ball. Hekk kif intlabet it-tielet ġurnata ta' dan it-tournament, Maverick Zammit, Dejan Grek, Ryan Pisani, Owen D'Amato, Lionel Debono, Johan Attar, Stephen Muscat, Leon Azzopardi rebħu l-ewwel logħbiet tagħhom. Għal-parti tal-finali tal-kampjonat nazzjonali tal-Black Ball hekk kif intlagħbu l-logħbiet mill-fażi tal-aħħar 16. Il-tlejn veterani Van Rizzo nixrielha fil-wet mill-favoriti Dejan Grek 7-6 f'logħba ferm interessanti. L-istess skor kien reġistrat minn Ryan Pisani u ċ-champion Renjanti Scott Muscat jelbu lil Lee Grima u Johan Attar rispettivament. Logħbiet oħra ferm viċin xulxin Clayton Castaldi era fil-kliniet Azzopardi 7-5 fil-waqt li Jasmine Schembri kiseb rebħa ta' 7-4 fuq Leiden Debono. L-istess skor ġi reġistrat fil-logħba bejn Leon Azzopardi u Lil Grima. Maverick Zammit u Owen D'Amato kellhom wirja eċċellenti sabiex għaddew mal-aħħar 8 tal-kompetizzjoni wara rebħa ta' 7-2 kontra Filip Coleiro u Kevin Schembri rispettivament. Clayton Castaldi u Ivan Rizzo rebħu is-semifinali riżdew. Clayton Castaldi jeleb il-Maverick Zammit bl-iskor ta' 9-4 f'logħba li laħqet il-qofol tagħha lejl aħħar. Sa l-ewwel parti Zammit beda jlaħħaq mal-avversarju tiegħu fejn sa żitra kien il-mument fejn l-iskor kien 3-3. Madankollu Castaldi ddomina t-tieni parti tal-konfront u dan ikkontribwixxa għar-rebħa finali. What?
Minna ħatijaw Ivan Rizzo għajle pil-ċampjon renjant diskont Muscat 9-5. Anki din it-tieni semifinali kienet waħda interessanti Muscat li baqa' jirrispondi għall-lob ta' Rizzo bl-iskor ħin minnhom kien 5-5. Madankollu l-esperjenza ta' Rizzo kienet determinanti għal dan ir-riżultat finali. Clayton Castaldi u il-champion tal-Black Ball 2022 meta fil-finali tal-kampjonat nazjonali u għelep il-Livan Rizzo 10-7. Finali ferm interessanti tlabet fil-Juventus Club Vero Amore. Kien konfront bejn żewġ players li għandhom esperjenza vasta f'din il-logħba. Rizzo 54 sena ilu involuta l-iktar minn 40 sena fil-Black Ball fil-waqt li Castaldi ta' 38 sena għandu 22 sena jikkompeti fl-aqwa livell ta' din il-logħba. Lo 11 frame kienu ferm bilanċjati, Rizzo dejjem imur minn fuq għalkemm l-aħħar parti Castaldi rrisponda tant li stabilixxa vantaġġ ta' 5-4. Fit-tieni parti Castaldi kiseb aktar konfidenza fejn kien 9-5 minn fuq. Hekk kif dan tal-aħħar kien viċin li jieħud titlu kien hemm reazzjoni ta' Rizzo li reġa' naqqas tiskor għal 9-7. L-aħħar frame kien wieħed deċiżiv fejn Castaldi ħar ridni tal-logħba f'idejh u eventwalment iċ-champion ta' Malta. Fit-tmiem il-konfront il-membru anzjan Lino Lauro ippreżenta trofew lil Castaldi. Inti dak il-frame naħseb kien l-iktar li kien importanti f'dak il-moment tal-logħba. Jiena fallejt dik is-sew dak kont niġejt 5 minn fuq, dak il-ħin ġej tajjeb għalija ġifieri ġas fallejta. U fan kellu ċans jikkastigani konna ġu 7-6 dak il-ħin u falla sew da wkoll. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar ġiet nisni tajba biex ġej tgħid 5 xorta f'dak il-ħin għax kieku ġejna 7-6 il-logħba kienet tkun differenti. Mbagħad ħad vantaġġ tajjeb ta' 9-5 u 6 kulħadd jaf ma tistax taf daw inkolli bqa' tajjeb suqgħod ma jarmi xejn dejjem kulħadd jaf minnu 6 wieħed mill-aqwa plejers li qatt kellna Malta ġifieri. Kont 9-5 ġejna 9-7 qabad ġej mbagħad nserta fetaħu martelfa bħal maġralien fil-frame ta' qabel u rnexxi li nagħmilhom fl-aħħar u għalaqna l-logħba fuq naħarreb bieħa. Ovvjament, il-familja tiegħi li jissapportjawni dejjem, it-tfal, il-mara u missieri dejjem marajja, u l-iktar u iktar. Il-klijenti kollha tiegħi tal-147 li dejjem ituni s-sapport u nalla jkunu mal-jem il-kuraġġ biex ikun nista' nibqa' nilgħab u mmur tajjeb f'daw it-tournaments. Ekku, l-lod il-logħba, ekku, meta tkun qed tilgħab ma' plejer tajjeb bħalek hekk, nilqas balli tagħmel tiġi kkastigat int. Għagġala l-abna t-tajtajjeb, l-għawa player rebaħ, l-loba dik li jgħu. Daka trabbejna flim kif da l-lopek, ġibiri, kont l-għab maħħanu t-tijaw ek, u d-dajemenna xoċi, u l-tfal t-tijaw u l-kulħat. Għana d-dajemenna, n-dawk li l-idu, jilabu l-loba għal-qalbu. Jina ħajti jekin, d-dajem għallimt, għax jina vera tal-limt, ma kienxem dak iż-żmien. Ma minn nista li tal-lemu għek, ma li tal-lemt jien, għax dejjem tal-lu għal-minu tajjeb u dak li nara tajjeb, dejjem qassamtu għal-gbar u zzar.
Tamejna dan l-ewwel program il-boċċa rebħa forsa ħafna l-kurzita tgħidu għaliex il-programm issemma il-boċċa rebħa. Fil-fatt jekk noqgħdu nqisu Black Ball hija l-boċċa rebħa. Il-boċċa rebħa inti tilbaħ frame. Jista' jkun il-frame illi jwaslek għall-rebħa finali jew jista' jkun ukoll l-ewwel frame illi bija wkoll tipprova tirbaħ il-finali jew il-partita partikolari. Minn hawn nixtieq nirringrazzja lill-Presidenta dell-Assoċjazzjoni Filip Gatt li wkoll fdali matul dal-istaġun il-rwol ta' PRO jiena se nkun hija d-darba kull 15 nixħed dan il-programm fuq il-paġni ta' Facebook ewlenin paġni soċjali sabiex ukoll nesponu it-talent iż-żbuħija u fuq kollox il-potenzjal illi għandu dan l-isport. Robert Busutti jawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.